A veces pienso que deberíamos Kultant naħseb li għandna nqedu sinjal mal-bib tal-parroċċi tagħna li jgħid dħul b'xejn. que diga entrada libre. Las parroquias deben ser Il-parroċċi għandhom ikunu komunitajiet maquda ħaġa waħda flimkien, bla burokrazija, iċċentrati fuq in-nies, postijiet fejn tista' ssib id-don tas-sagramenti. tienen que volver a ser Iridu jsiru għal darb'oħra skola ta' servizz u ta' ġenerożità bil-bibien tagħhom dejjem miftuħa għal kull minu barra u għal minu ġewwa għal kulħadd. las parroquias no Il-parroċċi mhumiex xi klabb tal-ftit biex joffru xi tip ta' appartenenza soċjali. Jekk joġobkom, ejjew inkunu kuraġġużi. Ejjew nerġgħu naħsbu flimkien xi stil irriduhom il-komunitajiet parrokjali tagħna. oremos para que las parroquias Nitolbu biex il-parroċċi qiegħdu fiċ-ċentru x-xirka tan-nies u jikbru f'komunitajiet ta' fidi, ta' fraternità u jarfu jilqgħu lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn. de fraternidad y de acogida a los más necesitados.